Mohammed Ali Ahmed el-Mushrati magħruf aħjar bħala Lillu King ġie arrestat skont rapporti fil-medja lokali, allegatament minħabba ġlieda li fiha jingħad li sewwat Malti f'Paċeville. El-Mushrati diġà u mixli f'każ separat fost l-oħrajn dwar traffikar ta' droga u kien fuq libertà proviżorja wara li ngħata il-ħelsien mill-arrest. Skont ir-rapporti l-aħħar każ eskala meta il-Mushrati ħabbat vettura oħra u nqalat kommozzjoni mal-Malti. Lillu King mistenni jerġa' jitressaq il-qorti fil-ġranet li ġejjin. Lura fl-2016 il-Mushrati li hu boxer kien involut f'attentat taqtil ta' 3 bouncers li attakkhom b'xabla ta' samuraj. Wara dak l-inċident u kien ħarab mill-pajjiż iżda rritorna u ġie arrestat b'rabta ma' serqa armata. Fl-istess sena u ġie arrestat fl-ajruport hekk kif wasal minn Tunis u fil-pussess tiegħu instabu 30 kilo tabak li jipprova jdaħħal illegalment. Is-sena ta' wara flimkien ma' raġel ieħor ġie mixli li weġġa' gravi żewġ tirġiel f'Paċeville għal darba oħra b'xabla tas-samuraj u qed jiġi mixli b'ħasil ta' flus, evażjoni ta' taxxa, traffikar ta' droga u kriminalità organizzata. Is-sena li għaddiet il-Mushrati kien akkużat ukoll li kkawża ġrieħi gravi lil raġel ieħor. Dan fil-waqt li f'Ġunju ta' din is-sena ammetta li kkawża ġrieħi lil xi uffiċjali tal-pulizija waqt logħba boxing fejn kien involut atleta li kien qed iħarreġu.